Hekk kif ninsabu fl-aħħar ġimgħa tal-kampanja elettorali għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u dawk tal-Kunsilli Lokali, 3 gazzetti għamlu stħarriġ tal-opinjoni pubblika differenti fejn l-interpretazzjoni ewlenija li toħroġ minnhom hi li dawk li beħsiebhom joqogħdu d-dar jew jivvutaw lil partit iż-żgħar se jkun qed jirregalaw ir-raba' siġġu lil Partit Laburista. Jidher li kien hemm tnaqqis perċentwali fid-distak bejn il-partiti għas-surveys tal-Malta Today u Times of Malta, imma żieda f'dak tat-Torċa. Waqt li l-Prim Ministru Joseph Muscat reġa' qal ma' The Malta Independent li l-Partit Laburista mhux se jġib ir-raba' siġġu, mill-isħarriġ jidher li l-Partit Nazzjonalista jitlef it-tielet siġġu jekk ma joħorġux jivvutawlu dawk li vvutawlu fl-2017 u jivvutaw lil kandidati kollha tal-Partit Nazzjonalista. Is-survey tal-Malta Today juri li d-distak bejn iż-żewġ partiti naqas minn 15% għal 13% li jfisser tnaqqis ta' 2 punti perċentwali fuq l-isħarriġ tal-Malta Today li sar fil-bidu ta' dan ix-xahar. Il-Malta Today tirrapporta li f'dan is-survey żdiedu il-votanti indeċiżi li tela minn 12.4% għal 18.4% filwaqt li dawk li qed jgħidu li mhux se jivvutaw baqgħu madwar 9%. Is-survey tat-Times of Malta juri tnaqqis fid-distak bejn iż-żewġ partiti ta' 7 punti perċentwali fuq l-aħħar sħarriġ tat-Times stess f'Marzu li għadda. Is-survey tat-Times jgħid ukoll li 6% ta' dawk li wieġbu qed jgħidu li ddispjaċihom minn kif ivvutaw fl-elezzjoni ġenerali li għaddiet. 15% minn dawn se jivvutaw lil Partit Laburista, filwaqt li 35% se jivvutaw lil Partit Nazzjonalista. Fit-tielet survey li ġie ppubblikat il-Ħadd, it-torġa turi żieda fid-distak bejn il-partiti politiċi ta' 3.6% fuq is-survey tagħha stess tal-5 ta' Mejju. It-torġa tgħid li d-distak qed jivvantaġġja aktar lil Partit Laburista għaliex huma ħafna iżjed nazzjonalisti li qed jgħidu li mhux se jivvutaw jew li se jivvutaw partiti oħra. Is-surveys juru b'mod ċar li l-Partit Nazzjonalista f'dawn l-elezzjonijiet jibqa' l-underdog u li għand min se jmur it-tielet siġġu se jiġi deċiż minn kemm minn dawk li vvotaw lil Partit Nazzjonalista fl-aħħar elezzjoni ġenerali jerġgħu jagħtu l-appoġġ tagħhom lil Partit Nazzjonalista f'din l-elezzjoni. Mill-isħarriġ ippubblikat joħroġ ċar li dawk li din id-darba jażlu se jibqgħu id-dar jew li jivvutaw lil partiti oħra se jkun qed jirregalaw ir-raba' siġġu lil Partit Laburista.